Inselmilkom merħba l-programm ieħor Kuxjenza. Llum se niddiskuti suġġett li għal ħafna minnkom ifisser ħafna minnkom tajxuha ta' kuljum, sfidi xi kultant tħoss illi m'intix tirnexxi li qiegħed tfalli, imma huwa wkoll ta' unur illi jekk ikollok iċ-ċans li trabbi. U llum se nitratta dwar l-isfidi meta trabbi l-ulied li mhijiex faċli, hemm ħafna sfidi llum id-dinja tagħna ftit. Il-ħajja tal-lum għandna spazju xi kultant taqqas biex taħxeb, imma miegħi fl-istudju għandi 3 ġenituri li żgur jafu din xi tfisser. Għandi l-Graziella Bartolo Pizzuto li hija om ta' żewġ tfal, Chris Gallia missier ta' żewġ tfal u Carmen Abela om ta' żewġ tfal ukoll fuq 2 illum. Jiena illum nirringrazzjakom li ġejtu għaliex insegwikom fuq is-social media tlieta li intom qegħdin attivi ħafna. Ħanibda bik, Graziella. Graziella, jiena nammirak ħafna illi meta twildet Fejt inti ma qatx lura milli tagħti il-viżibilità għall-isfidi li kellek fit-trobbija ta' Fejt u mbagħad wara kellek Anġlu ieħor, kellek tarbija oħra x'isima? Teo. Għandek il-Teo. Naf li dejjem għattela inti, dejjem tispjega, ġifri il-ħajja tiegħek meta twildet Fejt ma kienx faċli, però bqajt għaddejja u għall-grazzja tal llum inti hom ta' żewġ tfal. Però inti bistaf kemm dbati, forsi toħodna lura l-ewwel darba meta kellek il-Fejt. Meta kelli l-Fejt, ovvjament, xtaqt li nsirhom, sirt naf bil-kondizzjoni ta' Fejt li Fejt għandha Down syndrome ma twelid, ovvjament kien xokk għalina bħala familja. Imma mbagħad isu meta jibda d-żmien, l-ewwel nisfittxejt l-għajnuna, sibt is-support tal-familja, jibda għad-żmien u tibda tajt għandi żewġ għażliet qudiemi, jew li ħanoqgħod nibki xortija, jew inkella li ħanqum fuq saqajja u nara kif nista' ngħin lil din it-tifla u ngħix ħajja normali kemm jista' jkun bħala familja. Għażilt it-tieni waħda u biex qed ngħidlek li ma jkollix il-ġranet tiegħi ta' ġifieri, imma dejjem nimxin il-qudiem. U issa Fejt kemm għandha? Fejt għandha 6 ta' talaq 7. Għandha 6 snin diġà. U Teo kemm għandu żmien? Teo għandu 2. Sewwa, issa jiena meta niftakar insegwi l-paġna tiegħek Up and Up with Fejt, vera anke l-isem, vera jogħġobni. Forsi r-reġija ma nafx diġà tella xi ritratti ta' Graziella u t-tfal tagħha. Naf li mhijiex faċli tkun ġenitur ta' tifel jew tifla ħseb wara ta' 2. Inti kemm kienet forsi diffiċli biex tlaħħaq ma' żewġ tfal illum il-ġurnata? Ara, ħadu li saħħti u l-ħin tiegħi kollu bażikament. U fl-aħħar tal-ġurnata ngħid laqas inkun nista' nemmen kif għaddi ġurnata oħra bażikament, imma imbagħad x'inarhom hekk riqdin speċi ngħid Riqdin kemm ħelwa. Le, ara, u ma kienx diffiċli biex ikolli, ma kienx faċli biex ikolli t-tieni wieħed, għax ovvjament wara l-esperjenza li għaddejt minnha jisu kelli bżonn ftit żmien mhux ħażin biex naħseb għat-tieni tarbija. Imma llum ngħid li kienet l-aqwa deċiżjoni li għamilt ġifieri li llum il-ġurnata għandi lil Teo. Meħe, fija challenges u għax wieħed żgħir Fejt għandha l-bżonnijiet tagħha li ovvjament ma jfissirx li għax ġiet it-tieni tarbija irridu marbuhom fil-ġemp. Pjuttost li żgħir kultant nibda ngħid mhux qed intih forsi l-ħin daqskemm qed nagħti lil Fejt, imma mbagħad ngħid it-tnejn li huma nipprova nimxi mal-bżonnijiet individwali tagħhom. Inti bħala kif jkollok tikteb ktieb, x'inhuma l-iktar affarijiet illi vera tgħaddi minn dbatija minnhom biex tlaħħaq u biex tkun om tajba? Ara, jiena l-iktar ħaġa li mbagħti fiha bħala om naqra kontradittorja l-ħaġa, naħseb tant kemm inħobbhom. Li qalbi tuġani tant kemm inħobbhom. Allaqqas naf nispjega. Ġifieri naħseb dik l-iktar ħaġa jiena bħala om li hekk inħossni mbagħti fiha. Ġifieri tant kemm inħobbhom li jien naf ovvjament meta tarhom ma jifilħux, meta tarhom għaddejjin minn ċertu dbatijiet huma, speċjalment Fejt, meta nara ma tiflaħx jew forsi tagħmel affarijiet li nibda ngħid
jaħasra, taf kif li mhux jaħasra, xfejt mhux jaħasra, ma li forsi kieku m'għandix il-kundizzjoni qed tgħix ħajja iktar simili ta' tfal oħra forsi. Fejtlu terapijiet ngħid jew medikalment u affarijiet minn dawn. Qalbek tuġa kal-jum, imma anka jekk ma jkunx hemm dawn iċ-challenges xorta, jekk l-imħabba tal-hom naħseb hija l-iktar ħaġa kif qed kontradittorja, imma l-iktar ħaġa li hekk ġanni. Tajt nistqarrija b'saħħitha ħafna jkolli ngħid. U l-paġna bqajt għaddejja biha, xorta bqajt laħħaq illi ninsegwiha jiena wkoll. U għalik tfisser, u naħseb anka l-fejt tfisser, għax il-fejt narali li tapprezza li inti tagħtiha dak il-kuraġġ kollu, dik il-motivazzjoni kollha u anka grazzi għalikom tispiraw familji oħrajn. Kien hemm żmien li forsi naqqas xi ftit ovvjament, idejja aktar mimlijin issa ġifieri. U ġieli nibda ngħid qiegħda nagħmel sew li qed naqsam il-vjaġġ tagħna pubblikament, ovvjament noqgħod attenta x'impoġġi fuq social media. U llum il-ġurnata fejt qed tifhem ħafna iktar. Allura noqgħod daqsxejn iktar attenta wkoll kif impoġġiha minn barra l-istorja tagħna ta' fejt. Fejt hija aware li għandha Down syndrome u iktar ma tikber iktar isa qed tifhem. Imma il-paġna ma xtaqx iwaqqafha mbagħad għax l-ewwel nies jibatuli ġenituri jew li ħaddu d-dijanjosi fil-waqt li huma pregnant, jew li ħaddu d-dijanjosi meta twildet it-tarbija. U meta jgħidu li l-kuraġġ li jagħmlu sempliċement għax raw il-vjaġġ tagħna, qed jaraw il-vjaġġ tagħna dik għalija iwis qed tina sodisfazzjon u vera jekk minn qalbi nħoss li nkun nixtieq ngħinhom lil dawn in-nies għax għandna f'xi ġifieri u daqskemm tista' tifhem persuna li tkun għaddiet mill-istess esperjenza naħseb li ħadd fil-verità x'inhi is-sitwazzjoni. Proset tassew. Għandna ħdejk lil Chris. Chris, Life with Papa Chris li nsegwik ukoll. Inti għandek żewġ tfal, wieħed għandu 10 snin u xek, jew. Wieħed għandu 10 snin iż-żgħir u l-kbir 13 sena. U inti adottajthom dawn kont pubbliku, kont tkellimt dwar il-fatt li kien hemm xi sfidi wkoll, però nammirak il-fatt li ukoll tispira lil ħaddieħor. Bħala inti ġenitur. Ekku. Naf li darba qatt ma ninsa, anke forsi reġgħet tella ritratti ta' tfal, għattejnihom wiċċhom minħabba li għadhom taħt l-età adulta. Darba kont weġġajt ħafna għaliex kellek esperjenza qarsa l-iskola u hemmhekk kont ħassejt ħafna għalik. Da żmien kollox issa ilek ħafna għaddew is-snin milli b'dan il-vjaġġ ma' tfal. X'inhuma l-akbar sfidi li weġġawk biex fit-trobbija tagħhom? Ekku, naħseb dak iż-żmien issa kienet sitwazzjoni li fis-sens isu it-tifel jisu ma kienux jaċċettaw ħax ċertu attitudni tiegħu, ċertu sitwazzjoni llum il-ġurnata għall-grazzja t'Alla mexa ħafna l-qudiem fis-sens speċjalment mediċina u hekk li jieħu kuljum għax hu ADHD severe, ġifieri ma tittati ċans anka biex it-tifel jiġi l-qudiem fis-sens ħafna nies jaħsbu li fis-sens da qed jagħmel hekk għax mhux qed jitrabba sew, mhux fis-sens ma jiġix tajjeb għal qudiem in-nies u affarijiet, imma dik hija kundizzjoni, fis-sens kundizzjoni rridu nifhmu li kundizzjoni mhux għax it-tifel irid, tifhem hija sitwazzjoni li miskin it-tifel xi kultant qas jifhem x'qed jagħmel. Minħabba imġiba l-iskola li kienet diffiċli u ma femux. Però mbagħad hemm is-sabiħ ukoll, inti tqatta ħafna ħin magħhom dejjem tikkrea u dejjem tara x'ħadd ivvinta, fatt mir-ritratti nsegwihom ħafna wkoll. Qatta ħafna ħin magħhom fis-sens plus li llum il-ġurnata huma ħajti fis-sens ma nimmaġinax mingħajrhom għax fis-sens anke ituni l-kuraġġ anke meta nkun waħdi jiġu jgħiduli pa inti all right, naħseb l-unika nies li jindunaw fejn jiena qiegħed ħażin. Jħossuk. U kif inbidlet ħajtek qabel ma kellek lilhom? Meta tqabbel ħajtek Chris waħdu u ħajtek bit-tfal.
qabel ma kelli lilhom fis-sens it-triq naħseb kienet ħafna differenti, tifhem fis-sens iż-żewwiex, tisseparajt, fis-sens kelli lilhom, fis-sens il-ħajja jisek dejjem issib tiskopri, ġifieri, fis-sens qatt ma immaġinajtni li ħa nispiċċa f'sitwazzjoni hekk għax illum il-ġurnata qiegħed co-parenting fis-sens meta jkunu miegħi it-tfal fis-sens irid tittieħu ħsieb kollox. Qed tifhem tiġi single father. U kif jirnexxilek tlaħħaq? X'inhu huma l-aktar affarijiet li ġieli jkun hemm drabi fejn tarak li mhux qed tirnexxi? Jiena nħossa dik ħafna drabi. Ekku, challenges huma kbar u fis-sens tittaħseb inti m'għandek il-ħadd fis-sens inti tittara kif tirrenġa daw is-sitwazzjonijiet kollha x'anke meta jkunu miegħi eżempju, nagħmlu mod ċemplu mill-iskola, tittara kif tagħmel biex tmur tippikjhom għax it-tfal ma jifilħux jew hekk, is-sens challenges kbar. U dik kemm tħossha forsi jkollok titlaq mix-xogħol, mhux kull xogħol jifhem li jkun hemm dawn is-sitwazzjonijiet, ikun hemm xi drabi fejn tħossok qisek jien hekk narani xi kultant ġo kobba mħabbla. Ekku. Dan ngħid kif se noħroġ minnha. Ekku, tibda tipprova tara x'inhu l-aħjar dak il-ħin għax fis-sens mingħajr xogħol ma tistax tispiċċa. Allura fis-sens tibda tara x'ħan nagħmel, kif ħan irranġa dis-sitwazzjoni, imma grazzja t'Alla dejjem nirranġaħħa s-sitwazzjoni. U it-tfal illum, għax inti għat li huma t-tnejn kellhom xi sfidi jew wieħed biss? It-tfal it-tnejn għandhom sfidi, fis-sens iż-żgħir huwa ADHD severe u l-kbir epileptic. Terġa'? Ekku, epileptic hija kondizzjoni fis-sens sfortunatament ma tafx meta ġejja, allura tispiċċa f'sitwazzjonijiet bħalma ġieli rajt fis-sens li tgħid tliftu t-tifel, fis-sens ħafna drabi, fis-sens nispiċċa kważi niġġennen fis-sens meta nara dis-sitwazzjoni. L-aħħar każ li ġara fis-sens sibtu mal-art għax taħbillej u fis-sens letteralment qed daqshekk miet. Imma l-kuraġġ li tagħni dak il-ħin il-bambin fis-sens li nara kif nagħmel, ċempel ambulanza, fis-sens nara kif nista' ngħin dak il-ħin, imma rnexxieli fis-sens nagħmel is-sitwazzjoni li da fis-sens li għaddit kollox sew. Għandek peace fuqek imma ukoll kif qalet Graziella illi naħseb l-iktar ħaġa hija kif li tant tħobbhom, illi tant tibża lihom, illi tibża l-ħin kollu għalihom. Ekku. U xituk lilek hekk, x'sensazzjoni jtuk illum, Chris, il-fatt li għandek lilhom f'ħajtek? Lej, tuni kuraġġ, naħseb tuni kuraġġ anke biex nimxi l-qoddim biex nibqa' għaddej fis-sens anke jekk nħossni ħażin jew hekk fis-sens niftakar fihom u dik biżżejjed għalija fis-sens li nibda ngħid jien għamilt għalihom huma qed jagħmlu għalija fis-sens reċiproka l-ħaġa. Ħdejk għandna l-Carmen, inti voċifera ħafna fuq l-awtiżmu, involuta wkoll ħafna, inti għandek żewġ tfal, għandek tifel insejt x'ismu. Luka sewwa u għandek ukoll l-tfajla oħra li għandha 17-il sena. U ta' 17 għandha l-awtiżmu u inti dejjem kont Laura dejjem kont attiva ħafna. Però ukoll kif ġieli tkellimna mhijiex faċli. Carmen, inti llum issa ilek bdal il-vjaġġ madwar 20 sena bħala om. Spjegali ftit dawk il-momenti meta inti tibda tgħid imma ma tħossokx qed tlaħħaq, ma tħossokx qiegħda ma tkunx taf kif se tiddilja ma' ċertu sitwazzjonijiet, illum għandek żewġ teenagers allura daw ikomplu jġibu magħhom ċertu sfidi. Ħajtek kif inbidlet meta kellek it-tfal? Inbidlet totalment. Jiena il-kontra ta' Graziella l-ewwel kelli Luka li ħajla 20 sena. U Luka m'għandux kundizzjonijiet, ġifieri tifel ħansejħulu l-kelma insemmiha. Bla kundizzjoni, bla ċertu sfidi, bla ċertu sfidi. U wara senti u nofs kelli lil Laura. Għall-ewwel m'għandu ngħid għax l-awtiżmu jekk ma jkunx ħafna sevir ma joħroġ xorta ħareġ ta' tenerata. Kella meta bdejna l-proċess kella sena u nofs.
ħatta l-Way Baby Clinic. Imma meta jtuk il-diagnosi alla varja kont naf x'inhu awtiżmu u kont naf li forsi hemm xi ħaġa, tieħu xokk. Il-kelma biss għax jiena ħatta għal ħaġa oħra għax bdiet minn saqajja, kellha problema f'saqajja u għamilna ċertu żmien u mbagħad kien sempliċi miżin. Kien hemm miżin ġol kamra telat fuqu biċċa mal-ħajt, ngħidula u qalt li dijek tagħmel għattila le għattila ma mhux daqshekk, qalt li naraw tismax. it-test ta' smigħ ħareġ. Mbagħad ħirġa mill-kamra qalt li nara dak, qalt li però ħugda naqra speech, qalt li x'għadha naqra lura. U kif ħirġa mill-kamra jtitli qalt li sinjura dort, qalt li għandik id-diagnosi jien, qalt li t-tifla għandha l-awtiżmu dak il-ħin. Tħoss id-dinja ħadqa fuqek. Għax filli għaddejja ħajja normali u filli tittara kif ħatibda ssib it-terapija. Kienet diħla l-iskola, allura rrid niġġieled għax Lawra ġiet diagnosed f'Mejju u f'Settembru kienet se tiġi tibda l-iskola, allura rrid niġġieled għall-LSC biex ikollha l-LSC fil-kinder. Lawra damet bil-ħarqa, allura żgur ridet l-LSC magħha. U l-isfidi kienu kbar u ġifieri jiena wara 20 sena naħdem u waqaf tħabba fihom. Għax waqaf tħabba l-kbira x'kien ndiħ l-iskola u nter tal-ħaq tħriġ pregnant bl-Lawra. Kienet jiġifieri normali ħafna taqa' d-dinja fuqek, jiġifieri la tibda iżżomm ruħek. Għamilt l-ewwel speċjalment l-ewwel 5 snin tal-ħajja ta' Lawra, sptarijiet biss, it-terapiji kollha li jeżistu. Għax wara mbagħad ġiet diagnosed imma t-terapiji jibqgħu u għadhom, jiġifieri li għandha 17 sena Lawra għadha tieħu t-terapiji. Lawra mbagħad ta' 5 snin ħarġilha l-ADHD li għadha tieħu l-kura imma naqset ħafna, infatti anke naħseb il-mediċina il-qudiem ħadd tieqaf, imma l-awtiżmu għadu hemm, anke l-ADHD ta' imma mingħajr naħseb il-mediċina forsi qed nittekiljawha wkoll. Allura inti ma taħdimx dejjem id-dar, sptarijiet biss. Li anka kont inqas fil-pis, ġifieri il-ħajja diffiċli ħafna. Mbagħad x'kien dak il-mument li għenek biex tqum u tkun persuna aktar kuntenta biex tkun anka aħjar ukoll? Le, jiena mill-ewwel ġifieri x'inġi diagnosed mill-ewwel ġifieri l-ewwel sibt it-terapija, u mbagħad sibna l-isport adattata liha, Lawra ilha mindu kellha 4 snin mal-Special Olympics Malta. Kont se ngħidlek u għandna ritratti wkoll tagħha proset mal-Special Olympics. Għamlet 10 snin fl-athletics, issa qelbet għall-bowling għax kienet iddejqet u libna l-bowling ma tantxilna li tmur il-bowling, imma libna l-bowling ġifieri xorta bagħad mal-Special Olympics Malta. Ġifieri għamlet 3 games saw Malta, 2 national u waħda interventional. Ġifieri mill-ewwel ġifieri ħadd azzjoni li ndaħħalha f'kollox, ġifieri anka u mbagħad il-qudiem insemmi l-ħabib tiegħi Ivan Gaffiero ta' opportunità l-tfal li jimmodellaw mingħajr kompetizzjoni u daħħalta timmodella mbagħad wara bdejt jiena. Ġifieri anki issa l-qudiem ħajkun hemm fashion show kbira għal tfal bħal Lawra. Inti għadda l-kelma li inti t-tifla tinvolvija ħafna. Ħafna. Kemm tara li hija importanti li t-tifla żomm attiva. Jiena ma laqċi dak il-bib u ħallejt hemm ġew. It-tifla dejjem ninvolvija. Ġieli l-raġel jgħidli ma rġajt ivvintajt xi ħaġa oħra. Ngħidlu iva għax irrida li tkun hemm dak. Ġifieri issa wara s-sekondarja qiegħda l-MCAST, qed tagħmel kors l-MCAST. Għandha suppostenti imma naħseb forsi nsibu kors li jkun mhux għax qed tagħmel kors awards program jgħidu jkun qed tapposta għalihom, jiġifieri tista' forsi l quddiem tmur kors ieħor. Ġifieri Lawra u Lawra nbidlet ħafna, ġifieri llum ta' 17-il sena bid-diffikultà kollha Lawra qed nara vera nbidlet, ġifieri anka tiddeċidi xi trid għaliha. Interessanti ħafna Carmen, grazzi. Grazzi Ella u Chris u Carmen. Kuj kolli nsaqsikom illi il-vjaġġ ta' ġenitur qatt mhu faċli. U ma nafx jekk tħossukomx bħali, ma xi kultant tħoss illi
li il-marki li l nifsek tibda tnaqqashom ħafna u tibda tajt hemm żbaljajt hemm mhux tajba, tibda tajt tara ġenituri oħra naħseb aħjar minni u tibda sak issawwat li l nifsek. Imma kieku jkollok tażel ħajja bla uliet u ħajja bluliet, li ma waħda tażel. Issa li inti għaddejja keda u l-isfidi kollha hemm is-sabiħ ukoll. Illum il-ġurnata ma nimmaġinax ħajti mingħajrhom, ġifieri fejt kif inhi eżatt kif inhi jew eżatt kif inhu. Ġieli minħabba raġuni li għedlek l-ewwel li toġani qalbi tant kemm inħobbhom ngħid kemm kont sew meta kont mingħajr it-tfal għal dik ir-raġuni biss. Imma kieku kelli nerġa' mmur lura, definitely kont nerġa' ngħaddi mill-istess vjaġġ għax li tuni huma u li ġaluni nħossu huma xejn iktar fil-verità. U inti Chris? Jiena naħseb kelli l-għażla qabel li nagħmilha fis-sens meta adottajthom fis-sens rrid nażel kien ma nadottax jew le. Imma fil-fatt mortarija nadotta għax fis-sens dik il-ħaġa li xtaqt bit-tfal u fis-sens u xorta kontent li għandi tfal u fis-sens u li jiena missier tagħhom. Minkejja li xi drabi. Minkejja l-sfidi kollha, minkejja s-sitwazzjoni li ġiet fil-ħajja u hekk fis-sens ma jiddispjaċinix xorta. U inti Carmen? Jiena ġieli kont ngħid aħjar bqajt bluka. Meta kont niġi f'sertu sitwazzjonijiet nibda ngħid l-ereżijiet ngħidu aħna. Imma mbagħad meta nara lil Lawra, nara l-imħabba li tagħti, il-kuraġġ li għandha, ngħid le. Kemmi sabiħa li jkollok it-tfal, għandi żewġ tfal għandhom dik differenti, il-kbir indipendenti mod, u Lawra bil-mod il-mod tkun indipendenti l-qoddim il-proċess huwa twil ħafna ħafna. Għax fejn tara li l-kbir jagħmel kollox waħdu tejna biex tkun indipendenti. Imma meta nara Lawra u l-imħabba li għandhom tejtiva. Sabiħa li tkunu. Jiena naħseb li l-lum kull minn ra dan il-programm ħafna kuraġġ, illum il-ħajja mhijiex faċli, imma nirringrazzjakom illum ġejtu taqsmu dawn l-esperjenzi tagħkom għax tajtu kuraġġ lili wkoll. Grazzi alla Bartolo Pizzuto u l-paġna tiegħek Up and Up with Faith fuq Facebook segwa Life with Papa Chris u Carmen Abela tella Carmen Abela. Imma taraw ħafna stejjer tagħha speċjalment u ta' Lawra u stejjer kollha ta' aspirazzjoni u nirringrazzjakom minn qalbi għaliex intom għadkom ma tafux kemm tagħmlu ġid meta taqsmu l-istejjer personali. Jiena qiegħda fl-Autism Parents Association Committee, ġifieri xort għandna paġina ġifieri li ngħinu t-tfal bl-awtiżmu. Ekku, proset Carmen. Dak illum kien kuxjenza bi-3 stejjer interessanti ħafna, grazzi lid-direttur James Azzopardi, lill-kru li għandi fl-istudio u lil dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll. Segwu Facebook ta' Kuxjenza u Instagram u grazzi li segwejtuna nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.